xejn ħabibi x'dar għalek illum? Tix kwejs? M'intix kwes? Minajrek ma nkun xej qalbi. Ma nkunx inkazzat, ma nkunx inferoċjat, ma nkunx indannat, ma nkunx irrabjat, ma nkunx ippanikjat. Bħal J-Pillow. And action. Dik konta ċempjana. Għara taħsbu li Bronte u Berry kienu l-uniċi. Pintoretto. Dak għalek tal-għavoj tal-għaw zawċenni xieġarilu ta' tiftakar? Le, ma tiftakarx. Ziz, dak għalek tal-għavoj tal-kap. Dak għax il-laburisti għawċina għadhom maħruqin li ma laħqitx dik il-faqa ta' Justin. Le, mux faqa, ma ġoħra għandik. ħares fajna Abigail, ettaraħ il-bastun. Dot. Isma, tejt għaddilu sal-ġemma. Taf li għattajt li d-dawl tarġax tamil. Erġa għamela. Għedib minna għu. Intani ċaz. Inti. Jien. Ejja. Wow! An explosive Marie Curie lady. Ma! 50 Shades Darker of Lawrence Gray. Wara li l-mara tijaw, Medonja, jew xisimaw. Ma! Wow! An explosive lady this Miss Marie Curie. Appuntu għara waqla skane. Mantuhomx għarom fl-abġiħ il-solitudni. Somni qabel ġej. Tini ċaħsibni. Nizzerza. Għet nizzerza, snu. Ollini. Action. Xo għedġo wicċi jow, kif nistamadra? Ejwa, hija nizzerza. Ek mistriħek. Mela. Fuq id-wicċi hija kif tista' ma tarax. Alla kemmu di. Et tifhem puffetta.